Daniel Mikallef, wieħed mill-ewwel persuni li ġibet miegħu Roberta Bela ftit ta' xhur wara li nħatar bħala Prim Ministru tefgħu parti mit-tmexxija tiegħu irreżenja minn deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-partit. Wara ftit inqas minn 4 snin u jumejn biss minn daqqa kbira għall-maġġoranza Laburista, permezz ta' post fuq Facebook Mikallef ħabbar li se jkun qed jieħu pass lura. Daniel Mikallef sqar li din kienet ilha tberren f'moħħu tant li sansitra tax jifhem li kien se jitlaq taħt it-tinda fraħal ġdid fit-tarjiem ilu. L-esponenti nies bħali bħal sħabi imorru jiġu l-lumaw jien għada jkun hawn ħaddieħor. Iżda sorsi tagħna kkonfermaw li Mikallef warrab apposta biex ma jibqax marbut mad-disfatti li qed iġib Roberta Bela b'oħrajn sansitra jgħidu li lest sabiex jipponta tmexxija wara li jikkalmaw l-affarijiet. Daniel Mikallef min-naħa tiegħu insista li r-riżenja tiegħu bl-ebda mod ma tfisser li qed jonqos minn xi element ta' responsabilità għar-riżultat elettorali sarja b'saħħitha u aktar responsabbli minn tal-Prim Ministru mexxej tal-Labor li spiċċa jwaħħal u jfarfar il-ħtija fuq kulħadd ħlief fuq nnifsu. Fl-aħħar snin Daniel Mikallef titli xejn kellu derijiet televiżivi għajr għal xi attività taħt xitinda jew xi kungress ġenerali fejn fost l-oħrajn ċertament jibqa' mfakkar għal fatt li kien għeddet lin-negozji fl-isfond taż-żieda fl-olli tal-ħajja li ma kienx qed jagħmel tajjeb għaliha l-gvern. Hawn min qed idardar lajn li jrid jixrob minnha. U l-konsumatur mhuwiex fidil u ma jaħfirx lil min japprofitta ruħu minnu. Nappellalhom il dawk li qed jabbużaw. Tħarsux sam neħirkom għax li tiżeraw taħsdu. Tinsewx li t-taxpayer kien dak li fil-mument tad-diffikultà appoġġja li tingħatalkom l-għajnuna kollha li kien hemm bżonn mill-gvern. U meta kien mistoqsi dwar l-iskandlu tal-eks deputat Laburista Silvio Grixti u s-serq mill-benefiċċji soċjali, Daniel Mikallef ma xtaqx li jiċċappas ma' din l-istorja. Jgħataw fil-vesti professjonali, naqra etika. Imma inti xorta tibqa' id-deputat. Ma il-bieraħ kellna press conference stajt saqsejtni. Jibqa' l-fatt li bħalissa Roberta Bela baqa' biss bid-deputat mexxej Laburista l-affarijiet parlamentari Chris Fearn li żamm din il-pożizzjoni minkejja illi rreżenja minn deputat Prim Ministru.